Bilan li s-servizzi tal-gvern ikunu iktar aċċessibbli, l-erba' filgħodu tnieda servizz.gov, uffiċċju li se joffri servizzi governattivi fil-qalba tal-komunità biex individwu jifranka l-ħin u l-iskareġġ li jmur f'postijiet ċentrali biex jinqeda filwaqt li jsib assistenza u għajnuna iktar viċin ta' daru. Spjega iżjed dwar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Simplifikazzjoni tal-Proċessi Amministrattivi Michael Falzon. U pass ieħor f'katina ta' affarijiet li saru u pass importanti. Dan huwa servizz li se jqarbu il-gvern li ċittadin fejn se jkollu iktar flessibilità ħin, jkollu iktar flessibilità uffiċini u l-iktar ħaġa importanti li nagħmlu affarijiet iktar sempliċi u aċċessibbli. L-ewwel ċentri twaffqu f'Raħal ġdid bir-Kirkara u l-Qawra minn fejn se jkunu mwassla il-250 servizz li l-proġett se jibda bihom. Fost dawn hemm iċ-ċertifikati ta' twelid, żwieġ u mewt, ħarsien ta' tfal, taxxa, benefiċċji soċjali, informazzjoni dwar kontijiet ta' dawn u l-ilma, edukazzjoni u pensjonijiet. Kull talba se jkollha żmien stipulat sakemm għandha tasal risposta filwaqt li kull każ se jkollu numru ta' referenza. Dan ifisser li każ jista' jiġi traċċat anke meta ċempel fuq wieħed 5-3. Is-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Cutajar spjega kif l-ewwel 3 ġimgħat tiegħu kien hemm diġà 3,000 talba għall-informazzjoni. Żied jispjega kif is-sena 2016 se ġġib magħha it-tieni fażi ta' servizz.gov. Tieni fażi se tkun il-ftuħ ta' iktar ċentri u anki li jkun hemm konsolidar ta' fejn jidħol customer care, ċertu customer care f'din il-unit il-ġdida service.gov li rrid ngħid li se tkun qed tagħmel differenza kbira fil-mod kif jingħata s-servizz u anke l-ambjent li toffri biex jingħata s-servizz liċ-ċittadini.